Il-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti jridu dibattitu ieħor dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Din id-darba wara żvilupp importanti fl-aħħar ġimgħat li waslu għall-iktar arresti u nies imres għal qorti brabta ma' dan il-qtil. Il-Partit Popolari Ewropew instigat mill-Europarlamentari Roberta Mezzola u David Casa flimkien anke mal-assistent ta' Manfred Weber, Simon Busuttil, uża proċedura bil-miktub biex nhar il-ħamis isir dibattitu fil-Parlament Ewropew dwar Malta. B'dan il-pass issa jmiss li l-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli li jiddeċidi fuq it-talba tal-Partit Popolari Ewropew għal dibattitu. Anki il-kap Bernard Grech fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook ftaħar li f'summit virtwali tal-grupp tal-Partit Popolari attakka lil Malta. It-tnejn fil-ħaxija l-Partit Popolari Ewropew li fih hemm imsieħeb il-Partit Nazzjonalista ġie akkużat fake news wara rapport fit-Times li l-Parlament Ewropew laqa talba tal-Partit Popolari Ewropew u l-Partit Nazzjonalista biex isir dibattitu dwar Malta brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan qalitu l-President tal-Grupp tas Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew Irache Garcia Perez. Fil-fatt fit-tweet Garcia Perez qalet li danu fake news. Saħqet li l-Partit tas Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew sebqa jappoġġja l-effettività u l-indipendenza tal-istituzzjonijiet f'Malta. Fil-fatt f'konferenza bejn il-Presidenti tal-Partiti fil-Parlament Ewropew ma ntlaħax bil biex isir dibattitu allura l-Partit Popolari Ewropew kiteb lill-President tal-Parlament Ewropew biex isir dibattitu u bekk b'din il-proċedura ma jeħtieġ il-maġġoranza tal-gruppi politiċi li jaqblu miegħu. F'istqarrija l-Europarlamentari Laburista Cyrus Engerer saħal id-deputati nazzjonalisti fi Brussell iridu dibattitu dwar dak li qiegħed jgħid ix-xhud fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kost li ma toħroġ il-verità fil-qorti u li ma ssirx ġustizzja. Engerer spjega kif issa n-nazzjonalisti fi Brussell qegħdin jitolbu bidla fil-proċedura biex ikun jista' jiddaħħal dan id-dibattitu f'nofs ix-xhieda ta' Vince Muscat fil-qorti. Engerer kompla jżid billi qal li jkun insensittiv ħafna mill-Parlament Ewropew li tħalla jsir dan id-dibattitu f'din il-fażi tant importanti tal-proċeduri li għaddejjin fil-qorti brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. L-Europarlamentari Laburista qal li f'dan l-istadju importanti li qrati ta' pajjiżna jitħallew jaħdmu mingħajr ebda ntħil politiku, inkluż dak tal-Parlament Ewropew. Aħna rridu li toħroġ il-verità kollha dwar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia u li ssir ġustizzja f'istituzzjonijiet li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Dan possibbli biss mingħajr intħil politiku, temm jgħid Cyrus Engerer.